Konkluż il-proċess ta' evalwazzjoni tal-proposti preżentati għal riġenerazzjoni tas-sit tal-Pixkerija l-Antika fil-parti tan-naħa t'isfel fil-belt. Il-Malta Strategic Partnership Projects qalet li tresqu żewġ offerti mis-settur privat. L-offerta li qed tiġi rakkomandata l-loti tal-konċessjoni ta' 65 sena hija dik imresqa minn Carmelo Stivala Group Limited. Din l-offerta tinkludi investimenti inizjali u diversi investimenti oħra fuq il-perjodu tal-konċessjoni bi proġett li jagħti l-ħajja lil numru ta' proprjetajiet mitluqa fosthom il-Pixkerija l-Antika uħud mill-imħażen f'Barriera Worf u dak li kien l-isptar tal-Kwarantina. Il-proġett ta' riabilitazzjoni mhux biss se jiġġenera dan is-sit iżda se jagħti wkoll kontribut sostanzjali u ta' livell għoli fis-settur tat-turiżmu. B'kollox ġie spjegat li se jiġi ġenerat aktar minn 61 miljun euro fi dħul għall-Gvern li ma jinkludix l-introjtu addizzjonali mill-ħlas tal-irmiġ. Intqal li l-proġett huwa mistenni li joħloq diversi impjiegi kemm tul il-fażi tal-investiment u anke waqt l-operat. Se jwassal ukoll għal kontribut ekonomiku b'valur miżjud ta' 2 miljuni u 400,000 euro fis-sena iġġenerati direttament mill-proġett. Ir-riġenerazzjoni tas-sit tal-Pixkerija l-Antika u ta' siti oħra huwa parti mill-impenn biex siti bħal dawn jingħataw il-ħajja bl-għajnuna ta' investimenti mis-settur privat kif ukoll biex ikomplu jinħolqu opportunitajiet ta' impjiegi ġodda u kontributi oħra favur kwalità ta' ħajja aħjar.